Infetħet l-iskema Irrinova Darek fi 16 lokalità fin-nofsinhar ta' Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ħabbar kif se jibbenefikaw minn qotja sa massimu ta' 15,000 euro sabiex jagħmlu xogħlijiet ta' rinnovazzjoni fil-proprjetà tagħhom li jwasslu għal tnaqqis fl-użu tal-enerġija. Din l-qotja tista' tiżdied għal 16,000 euro jekk jiġi installat solar jew heat pump water heater. Għall-installazzjoni ta' pannelli solari, il-kofinanzjarjament hu ta' 50%. Il-Ministru Attard spjega li din l-iskema s-sena l-oħra kienet miftuħa għar-Reġjun ta' Tramuntana. Intqal li ddaħlu madwar 2200 applikazzjoni li minnhom 1900 kienu eliġibbli għat-tieni fażi. Estennejna l-iskema Irrinova Darek din id-darba n-naħa t'isfel ta' Malta b'16 lokalità li issa huma eliġibbli fejn il-familji jistgħu japplikaw għal din l-iskema, skema li ċertament se tkompli tagħtihom l-opportunità illi tejbu id-dar tagħhom, iżidu l-effiċjenza fid-dar tagħhom u kif ukoll innaqsu l-ispejjeż marbuta mal-ħajja ta' kuljum. Inħarsu l-qudiem biex kif għamilna bl-iskema l-oħra, nibdew nilqgħu l-applikazzjonijiet biex għal darba oħra jkollna skema li tagħmel id-differenza l-aħjar fil-ħajja tan-nies tagħna. Dr. Attard qal ukoll li din l-iskema timxi pari passu mal-Viżjoni Malta 2050 fejn pajjiżna se jkun f'pożizzjoni aħjar li jilħaq il-miri Ewropej f'dak li għandu x'jaqsam mal-użu tal-enerġija u l-enerġija rinnovabbli. Il-kap eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrik Bonnici spjega li l-applikazzjonijiet se jkunu miftuħa mit-19 ta' Jannar sa 28 ta' Frar u jistgħu jsiru biss online fuq is-sit bca.gov.mt.